18 il-laqda volontarja ffirmaw ftehim sabiex jirċievu total ta' aktar minn 170,000 euro mill-Fond ta' kofinanzjament għal laqdiet volontarji wara li applikaw b'suċċess għal proġetti foqsma differenti b'kofinanzjament mill-Unjoni Ewropea. Dawn laqdiet irċevew l-ewwel parti tas-somma għall-implementazzjoni ta' 17 il-proġett b'valur ta' kważi 98,000 euro. 4 qdiet li temmew 5 proġetti nataw it-tieni parti tas-somma li b'kollox tammonta għal kważi 21,000 euro. Riżultat ta' dan, 18 il-laqda volontarja ħadu bejnietom kważi 110,000 euro biex ikopru l-kofinanzjament ta' 22 proġett li kisbu fondi Ewropej. Is-Segretarju Parlamentari għall-laqdiet tal-volontarjat Clifton Grima qal li l-Gvern huwa impenjat li jkompli jgħin lis-settur volontarju biex iwettaq aktar ġid fis-soċjetà. Nidejna din l-iskema fejn għandek numru ta' proġetti li permezz ta' din l-għajnuna finanzjarja li tingħata mill-Gvern jistgħu jkollhom aċċess għal fondi akbar fuq livell Ewropew. Proġetti illi ħajkun qegħdin jorqdu diversi setturi tal-soċjetà tagħna u allura huma proġetti li huma ta' ġid kbir għal kull min imiss magħhom. B'dan il-fond, il-Gvern jipprovdi għajnuna finanzjara lill-laqdiet biex ikopru parti mill-ispejjeż jew l-ispejjeż kollha marbuta mal-proġetti tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.